Pajjiżna għandu ħofra finanzjarja, id-dejn qabeż il-11 biljun u tbassir tal-Gvern stess juri li dan se jisplodi għal 14 biljun euro. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-mismanagement finanzjarju tal-Gvern ta' Robert Abela li żgarra bil-goff fil-miri finanzjarji tiegħu u għabba li l-pajjiżna b'rekord ta' dejn daħħal lil pajjiż fi sqaq. Dan qed ikompli joħroġ aktar ċar wara li l-Kummissjoni Ewropea din il-ġimgħa sabet li l-Gvern ta' Abela jinsab f'riskju li ma jkunx konformi mal-qafas fiskali tal-Unjoni Ewropea wara li qieset il-pjan tal-baġit tal-2026. Fil-waqt li wissiet li l-pajjiż għandu jieħu l-miżuri meħtieġa biex jevita li tiżdied il-proċedura ta' deficit eċċessiv. It-twissija waslet wara li l-Kummissjoni preżentat il-Pakkett Ewropew tal-ħarifa u fil-waqt li livelli ta' dejn mal-prodott gross domestiku ta' Malta jinsabu taħt il-limitu ta' 60% tal-Unjoni Ewropea u fil-waqt li l-pajjiż immira li jnaqqas dan il-livell għal taħt il-limitu ta' 3% sas-sena id-dieħla, il-policy fiskali adottata minn Robert Abela u sħabu qed tikser kriterju ieħor tal-Unjoni Ewropea, it-tkabbir fl-ispiża kemm qed jiġu moħħlija flus bla doċċ. F'dan is-sens il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex il-Gvern Laburista jaqta' l-ħela u tberbieq li qed jagħmlu l-ħsara bi skandlu wara ieħor, skandli li fnew il-finanzi pubbliċi.